Il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar investa madwar 87,000 euro f'żewġ vetturi elettriċi għall-operat tal-Kunsill b'mod sostenibbli lejn l-ambjent. L-ewwel vettura hija trak ġdid intis li għajn fil-ġarr ta' inġenji li ntużaw mill-ħaddiema tal-Kunsill fix-xogħol tagħhom. Din il-vettura għandha waħda mill-iktar magni notfa fis-suq. It-tieni vettura hija karozza elettrika li qed tieħu post vettura qadima. Flimkien mal-kunsilliera u l-ħaddiema tal-Kunsill Lokali, is-Sindku tal-lokalità Alfred Grima spjega li dan hu simbolu tal-impenn tal-Kunsill li jinvesti f'attivitajiet li jgħinu u huma ħbieb tal-ambjent. Il-Kunsill irrid jingħaqad mal-kumplament tal-pajjiż mal-entitajiet governattivi biex jibgħatu sinjali li l-pajjiż hemm bżonn li jibda jinvesti f'attivitajiet u f'makkinarju li ikunu favur l-ambjent. Is-Sindku spjega li hemm pjanijiet biex fil-futur jinġibu iktar vetturi biex jgħinu fost oħrajn fil-ġarr għall-anzjani. Saħaq ukoll li wara kważi 6 xhur ta' ħidma mill-Kunsill qed jirrankaw il-pjanijiet għal proġetti biex jgħinu lir-residenti. Semma li fost l-oħrajn qed issir il-ħidma lejn iċ-ċentru ċiviku ġdid u l-ħidma taż-żamma tal-indafa. Ir-riċetta hi li ntfajna naħdmu biex mill-iżbalji tagħna stess tiegħi l-ewwel wieħed tallimna kif jgħid il-Malti għas-spejjeż tiegħek u meta titgħallem għas-spejjeż tiegħek tibda tagħmel affarijiet aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.